Inġbarna flimkien felu it-308 anniversarju tad-dedikazzjoni tal-Knisja Katedrali ta' Għawdex. Fl-Evanġelju tal-lejla sejrin nisimgħu il-konverżjoni ta' Zakkew, il-pubblikan li laqa lil Ġesu fil-ħajja tiegħu. Ejja aħna wkoll nilqgħu lil Mulej Ġesu u nħalluh ikun it-tmun tal-ħajja tagħna. Matul din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika, is-seminaristi Anthony Joe Borch u Fabio Cini ser jirċievu l-ammissjoni. Għalhekk inqumu bil-wieqfa waqt li nilqgħu lis-saċerdoti fostna inkantaw flimkien mal-kor. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqta fl-Spiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U tieżis inġbarna flimkien biex infakru il-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju, ta' din id-dar ta' Alla qalb id-djar tagħna l-bnedmin, Alla preżenti f'nofsna u li jagħmel it-tinda tiegħu qalb il-postijiet li rħula d-djar tagħna. Ma b'mod speċjali llum qegħdin infakru il-konsagrazzjoni ta' dan il-katedral li huwa il-knejjes il-parroċċi l-oħra tad-djoċesi tagħna. Fl-istess waqt se niċċelebraw rejt sinifikattiv importanti. Żewġ żgħażagħ ser jiġu aċċettati mill-Knisja, konfermati mill-Knisja
fis-sejħa tagħhom, fil-vokazzjoni tagħhom. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif ixraq id-doni li l-mulej qiegħed jagħtina jew narfu ħtijietna u nitolbu lil mulej ikollu ħnina minna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verċni, lill-anġli, għad-dissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. O Alla, Inta kull sena tfakkarna fil-jum tal-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju qaddis tiegħek. Isma' t-talb li qed nagħmlulek u għatina li hawnhekk naqduk dejjem b'qalb safja u niksbu fid-dwa sħiħa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Salamun wieqaf quddiem l-artal tal-mulej bil-ġemgħa kollha ta' Iżrael qudiemu, fetaħ dirgħajh lejn is-sema u qal: Mulej Alla ta' Iżrael, ma hemmx Alla ieħor ħliefek, la l fuq mis-smawiet u lanqas hawn isfel fl-art. Int li iżżomm sħiħ il-patt u l-imħabba tal-qaddejja tiegħek li jimxu quddiemek qalbhom kollha. Imma tassew li Alla se jagħmar fuq l-art. Ara, la s-sema u lanqas l-ogħla smawiet ma jesewk u wis inqas din id-dar li bnejt jien. Għati widen għat-talba tal-qaddej tiegħek u għat-tnaħħid tiegħu, mulej Alla tiegħi. Ismaħħa l-għajta u t-talba li l-qaddej tiegħek qiegħed jagħmel quddiemek illum. Lejl u nar ħajkun għajnejk miftuħa fuq din id-dar, fuq il-post li għalih int qed ismi ikun hemm biex tisma' it-talba li l-qaddej tiegħek qiegħed jagħmellek f'dan il-post. Isma' mela it-talba għumli tal-qaddej tiegħek u tal-poplu tiegħek Iżrael meta jitolbok f'dan il-post. Isma'na int minn fejn tagħmar, mis-sema għati widen u aħfer. Il-kelma tal-mulej. Kemm hi għażiża d-dar tiegħek, mulej tal-eżerċiti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Għanni ferħan ruħi u ġismi lill-Alla l-ħaj. Sal-asfur int issib fejn jammar u l-ħuttafa issib il-bejta ħdejn l-artari tiegħek. Hemm qiegħed iż-żar tagħha, mulej tal-eżerċiti, Sultan u Alla tiegħi. Ħenjin dawk li jagħmlu f'darek, huma ifaħruk għal dejjem. Ħares u Alla tar-katana, ħares lejn is-Sultan il-midluk tiegħek. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post wieħed. Aħjar noqgħod fuq l-għatab ta' dar Alla tiegħi milli nagħmar fit-tienet tal-ħżiena. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Intom il-bini ta' Alla. Skont il-grazzja li tani Alla, bħala bennej għaqli jiena qed il-pedament. Ħadd ieħor jibni fuqu, imma jqis kull wieħed kif jibni fuqu. Pedament ieħor ħadd ma jista' jqiegħed ħlief dak li ġat qiegħed, u dan hu Ġesu Kristu. Ma tafux li intom tempju ta' Alla u li l-Ispirtu ta' Alla jammar fikom? Jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla, Alla jeqret lilu,
għax qaddis u t-tempju ta' Alla li huwa intom. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jgħid fid-dar tiegħi min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġeljum Qaddes skont Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew, dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u xxabbat ma' siġra tat-tin selvaġġ għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu: Zakkew, Isa, inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew igengmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej: Ara mulej, nofs ġiedi se nagħtih lill-foqra u jekk jien qarraqt b'xi ħadd inrodlu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu: F'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni, għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abraham, għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva il-mitluf. Il-kelma tal-mulej. Madwarna wkoll hawn ħafna nies li jħarsu lejn Ġesu, jħarsu lejn il-Knisja minn fuq għal isfel. Kif ħares Zakkew minn fuq is-siġra lejn Ġesu għaddej u jikkritikaw lill-Knisja u jaraw li mhux il-każ li jagħmlu parti minnha u jiddiskutu u jitkellmu fuqha u jissuspettaw. Imma fl-aħħar mill-aħħar dawn in-nies kollha kemm huma, kull min iħares minn fuq għal isfel lejn il-Knisja, kull min iħares minn fuq għal isfel lejn Ġesu, lejn il-Vanġelu, kollha kemm huma fil-fond tal-fond ta' qalbhom għandhom xewqa kbira li kellu Zakkew li Ġesu jidħol joqgħod għandu. U din iridu nkunu konvinti kollha kemm aħna minnha, b'mod speċjali intom li llum il-Knisja qed tikkonferma li qed tilqa' ir-risposta tagħkom għas-sejħa li l-mulej qed jagħmlilkom u qiegħda tawtentika qed tgħidtiwa awtentika s-sejħa tagħkom. U mument importanti. U mument li jikkonferma dak li intom ilkom tiddixxernu r-rieda ta' Alla likom permezz tal-Knisja. Immejju ħanduru fuq in-nies in ġenerali, fuq dawk li llum bil-mod qegħdin jitbedu
fuq dawk li bil-mod il-mod qegħdin iħarsu lejn il-Knisja minn fuq is-siġar u jarawha minn fuq, jew forsi minħabba l-weraq li hemm qudiemhom minħabba n-nies għax qosra lanqas biss għadhom jarawha, lanqas biss għadha tinteressawhom, lanqas biss għadhom jagħtu każ ta' x'inhu jiġri. Ejjew nemmnu li fihom hemm il-qalb ta' Zakkew f'kull wieħed u f'kull waħda minnhom. Hemm qalb li qed tistenna lil xi ħadd bħalma Zakkew kien qiegħed jistenna lil Ġesu, lil xi ħadd li jistieden ruħu bidejh u jgħidilhom illum irrid niġi noqgħod għandek. U l-Vanġelu jkompli f'dik id-dar daħlet is-salvazzjoni. Qegħdin niċċelebraw il-konsagrazzjoni, l-anniversarju tal-konsagrazzjoni ta' din il-Knisja Katedrali. Xi fisser dan? Kieku jkollna nirriflettu ftit ninnutaw illi kull knisja ma b'mod speċjali l-Knisja Katedrali mhumiex għajr, sinjali limitati, sinjali imperfetti, sinjali foqra ta' xiex, ta' xewqa kbira ta' Alla li jkun mal-bnedmin. Alla tant jixtieq li jkun mal-bnedmin li anki jew għandu l-indirizz tiegħu fejn joqgħod fit-triq, fit-triqat, fil-belt, fl-irħula tagħna. Il-Knisja, id-dar tiegħu. Mhux għax hu maqful hawn ġew, mhux għax hu maqful f'xi knisja, mhux għax il-ħitan ta' din il-Knisja u ta' xi knisja oħra se jillimitawh milli jista' jkun preżenti kull imkien f'kull dar imma għaliex. L-ewwel qabel kollox biex jirrispetta l-libertà ta' kull wieħed u kull waħda minnhom. Jekk trid tista' tiġi, ma jekk ma tridx tista' toqgħod ma tiġix. Imma wara din il-libertà hemm imħabba kbira. Wara din il-libertà li lilna jagħtina hemm ix-xewqa kbira tiegħu sa minn dejjem li jkun mal-bniedem. Dik il-frażi li nsibu fil-bidunet tal-Ġenesi u Alla kien jinżel jippassiġġa fil-ġnien, jitkellem ma' Adam u Eva. Dik il-frażi għadha attwali u reali u titwettaq fil-milja tagħha fil-persuna ta' Ġesu. Il-Knisja Katedrali hija sinjal, simbolu ta' dan il-ġisem mistiku ta' Kristu, tal-preżenza ta' Ġesu. Imma tkun limitata wisq din il-preżenza jekk ikollha tibqa' hawn ġew, mod speċjali fi żmien partikolari li qegħdin ngħixu fih. Hemm bżonn li aħna bħal Ġesu interqu fit-toroq tal-irħula u tal-ibliet tagħna. Hemm bżonn li aħna bħal Ġesu, interessanti l-Vanġelu sal-Luqa jinnota, ma nħarsux biss l-isfel lejn dak li interessana, lejn dak li prattikament huwa tagħna għalina, imma nħarsu madwarna u nħarsu l-fuq kif iħares Ġesu fis-siġar. Saħansitra Ġesu iħares il-fuq fis-siġar u jilmaħ lil Zakkew. Inħarsu l-fuq u naraw madwarna ħafna nies li forsi jħarsu lejna b'suspett, forsi jħarsu lejna blikra, forsi jħarsu lejna b'sens ta' diżinteress totali. Jiġu jaqgħu qumu. Imma Ġesu li jixtieq li jsalva l-bniedem u dan hu l-iskop tal-Knisja. L-iskop tal-Knisja huwa wieħed, il-ħelsien, is-salvazzjoni tal-bniedem, li l-bniedem ikun ħieles, li l-bniedem ikun liberu. Imma Ġesu iħares il-fuq u lil Zakkew jgħidlu inżel minn hemm. U l-Vanġelu kemm hu sabiħ. Jgħidilna Zakkew niżel malajr, bla telf ta' żmien. Kien qiegħed jistennija dik il-kelma Zakkew. Kien qiegħed jistennija dik l-istedina ta' Ġesu li jidħol għandu. Bħalma ħafna nies meta ngħidulhom kelma, anke jekk jibdew b'atta rabja ta' kritika distruttiva, kważi kważi ma jridux jarawna bajnejhom, però mbagħad tibda tinduna li hemm wisa għal Ġesu fil-qalb tagħhom. U l-Vanġelu jkompli jgħidilna u Zakkew wieqaf. Sa dakinhar kien għadu mhux wieqaf Zakkew. Kien għadu mhux fih innifsu Zakkew. Kien għadu ma sabx lilu nnifsu Zakkew sakemm ma ltaqax ma' Ġesu. U hekk jiġri kull darba li persuna, kull darba li aħna fil-ħajja tagħna. Aħna li niġu hawn biex nieħdu lil Ġesu magħna. Aħna li niġu hawn fid-dar tiegħu biex nieħdu lil Ġesu fid-dar tagħna. Kull darba li aħna niltaqgħu ma' persuna u naddula ftit minn Ġesu li dik il-persuna nkunu qegħdin ngħinuha tieqaf fuq saqajja, wieqaf fuq saqajh. U lil Ġesu jgħidlu dak li sraqt jinser roddu, anzi dak li għandi jinser nagħtih karità. Fil-li marbut mallaq mal-flus, fil-li qasejr żgħir ċkejken għaliex
għax il-ħajja tiegħu hija qasira, fqira, żgħira, marbuta mal-interessi tiegħu biss u fil-li Zakkew joħroġ minnu nnifsu. Zakkew isir bniedem ħieles. Zakkew jibda jgħix tas-sew, jibda jgawdi l-ħajja tas-sew, jinduna li hemm oħrajn madwaru, jinduna li b'dak li għandu jista' jgħix mhux biss, imma jista' jagħmel ħafna nies kuntenti. Il-milja tal-Vanġelu l-imħabba tal-aħwa. Ew nitolbu lil mulej illum biex kif qalilna San Pawl insiru ġebel ħaj. Intom jekk terġgħu taraw it-tieni qari tindunaw li intom se tkunu jew diġà intom il-bennejja li tpoġġu pedamenti tad-dar fejn jista' jagħmar il-mulej. Dan hu x-xogħol tagħna. Nippruvaw inħejju dar fil-qalb tan-nies fejn jista' jidħol il-mulej. U minnu l-mulej? Smajna fl-ewwel qari dik dawk l-espressjonijiet qawwijin u Alla la jissema u lanqas ismewiet ma jesawk. Immaġinaw Alla li la jissema u lanqas ismewiet ma jesawh qiegħed hawnhekk f'din il-Knisja Katedrali. Imma qiegħed mhux biex jibqgħu, qiegħed biex neħduh magħna bil-kelma u bl-Ewkaristija. U kull wieħed u kull waħda minna isir din id-dar li fiha id-dar ta' Zakkew li fiha daħal Ġesu u ġab is-salvazzjoni. Kull wieħed u kull waħda minna jista' jibni katedral illi fih jidħlu ħafna nies fil-qalb tiegħek biex jistgħu jiltaqgħu ma' wkoll ma' Ġesu u jkollhom il-ħelsien. Nagħtu bidu għar-rit tal-ammissjoni. Nibqgħu bil-qiegħda. Jirsqu dawk li ser jiġu ammessi għall-ordni sagri. Entni Joe Borch mill-parroċċa ta' Twelid tal-Verġini Marija, ix-Xara. Fabio Cini, mill-parroċċa ta' Marija Mtella fis-Sema, iż-Żebbuġ. U li DSS, aħna staqsejna lil dawk kollha li għandhom l-uffiċċju li jagħtukom il-formazzjoni meħtieġa. Staqsejna wkoll lil dawk li qalulna li lilkom jafukom sew. Dawn il-koll xedu tajjeb qudiemna u aħna lqajna b'fiduċja sħiħa x-xhieda tagħhom. Issa mela, la darba weġibtu għas-sejħa tal-mulej, tridu tkomplu titħejjew sa ma tkunu rejtu li intom tajba biex meta jkun il-waqt tirċievu l-ordni mqaddes għal ministeru fil-Knisja. Tridu intom tiffurmaw irwieħkom b'mod li jseħħilkom issiru għaddejja fidili ta' Kristu Sidna u tal-ġisem mistiku tiegħu li hu l-Knisja. Il-Knisja tilqa' bil-ferħ din ir-rida tagħkom u l-mulej li beda din l-opra tajba fikom iwassala għat-tmiem. Inqumu bil-wieqfa. Ħuti Jeżis, fiċ-ċokontana nitolbu lil mulej Alla tagħna biex isawwab il-grazzja u l-barka fuq dawn il-qaddejja tiegħu li jridu jagħtu ruħhom għas-servizz tal-Knisja. Nitolbuk mulej biex dawn l-aħwa tagħna jingħaqdu aktar bisħieħ ma' Kristu u bħila kbira ikunu xhieda tiegħu quddiem il-bnedmin. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Anqlilhom qalbhom biex dejjem jagħtu widen għal-leħen tal-Ispirtu Santu u jħabbirku biħrara kbira għal ħtiġijiet tal-bnedmin. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Imlijhom bil-qawwa biex bħala ministri tal-Knisja tiegħek bil-kelma u bl-eżempju tagħhom iwettqu lil ħuthom fil-fidi u jiġbruhom flimkien biex jaqsmu bejniethom il-ħobb Ewkaristiku. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Għall-Knisja f'Għawdex biex taħt it-tmexxija tal-Isqof tagħna Anton
tibqa' sħiħa fil-fidi u maquda fl-imħabba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja ta' pajjiżna sabiex iħarsu l-valuri nsara li sawru s-soċjetà tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll sabiex bħal ġebel ħaj tal-Knisja nimbnew f'tempju li jkun joġob lilek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Naħseb jixraq f'dan il-moment li għadha kemm siret l-aċċettazzjoni ta' dawn iż-żgħażagħ tagħna nagħmluhom il-kuraġġ billi nagħtuhom ċabċipa kbira. Ilqa' mulej dan it-talbhom li tagħna fit-tiba tiegħek ħares lejn dawk uliedek li jixtiequ jidħlu fil-Ministeru Mqaddes biex jingħataw għas-servizz tiegħek u tal-poplu tiegħek. Imlihom bil-barka tas-sema biex jibqgħu fidili sal-aħħar għas-sejħa tagħhom, jingħaqdu b'imħabba mill-qalb ma' Kristu Saċerdot u jseħħilhom jirċievu kif jixraq l-uffiċċju apostoliku bi Kristu Sidna. Amen. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verxni u sar bniena. Salbu ħalina, baħata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-Kotba Mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq l-lemin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'hom il-profeti, u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, misqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' tnubin, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Waqt li nibqgħu bil-wieqfa, f'dan il-mument ser jitresqu fostna l-offerti tal-ħobż u l-inbit li ser jinbidlu fil-ġisem u d-dem tal-mulej Ġesu.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, aħna nfakru l-jum li fih joġbok timla din id-dar tiegħek bil-glorja u l-qdusija. Nitolbuk tagħmel li aħna stess inkunu offerta li dejjem toġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nissuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Inti tajtna nibnulek dar li tidher fejn qatt ma tieqa' ix-xerret il-grazzi fuq il-familja tiegħek fil-mixja tagħha lejk. U b'mod tal-għaġeb f'din id-dar tatina ħjiel tax-xirka qaddisa tiegħek magħna li jisseħħ bik f'dan il-post ikkonsagrata għalik. Għax hawn inti tibni t-tempju tiegħek li hu aħna u tagħmel li l-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tikber u tinbena f'ġisem il-mulej sa ma narawha mitmuma fis-sliem bħala il-belt il-qaddisa Ġerusalem tas-sema. Għalhekk flimkien mal-kottra tal-qtajja qaddisa ninġabru fit-tempju glorjus tiegħek biex infaħruk, inberkuk, insebħuk u intennulek. Dominus Deus Hosanna in excelsis. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba inħabru l-mewtija mulej samatiġ. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu
nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isfijiet u mal-Ministri kollha tiegħek. Ftakar partikolarment fil-benefatturi ta' dan il-katedral, f'Joe u Violet Pavija, l-erwieħ tal-familja Xerri u Luigi Gauci u l-membri mejtin tal-familja Merċieqa li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien, daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqadsa Malla Marija, l-Arus tagħha San Ġusepp, l-Apostol għad-dissin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Waħda mill-iktar affarijiet importanti għalina l-insara li narfu u li nagħmlu l-esperjenza ta' Alla bħala missierna. Kemm hi xi ħaġa sabiħa meta inti tinduna li m'intix waħdek, li hemm xi ħadd li jgwidak li jieħu ħsiebek. Mod partikolari meta ngħaddu minn mumenti jibsa. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li nkunu nafu, nkunu ċerti li hemm il-missier tagħna tas-sema li għajnejh, moħħu, qalbu u ma fuqna fina. Ejjew nduru lejhu b'din il-fiduċja ngħidulu missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid jent kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Iħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jixtieq jiġi joqgħod għandna, danu dak li jerfa' fuq il-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf u lej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Issa ngħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Ejjew f'dan il-mument nilqgħu lil Ġesu fil-qalb tagħna. Waqt li nħalluh jammar fina, inħalluh ukoll jibdilna fi bnedmin ġodda. nitolbu. Għati mulej lil poplu qaddis tiegħek il-frott u lena tal-barka mis-sema biex iħoss il-ġid spiritwali tal-qima li joffrilek bis-servizz tiegħu fil-festa tal-lum.
bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.